Il-firxa tal-pandemija tkompli tħalli aktar vittmi dan kif tul ix-xahar ta' Diċembru sissa tilfu ħajjithom 57 persuna kawża tal-COVID-19. 8 aktar mill-istess żmien tax-xahar preċedenti, xahar illi kien rekord fejn jitlu mwiet marbuta mal-pandemija f'pajjiżna li ħalla 75 vittma. Fl-aħħar 24 siegħa kien ikkonfermat li tilfu ħajjithom 4 persuni oħra, 3 irġiel u mara. Fl-ewwel każ anzjan ta' 72 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fit-8 ta' Diċembru miet il-ħadd fil-Good Samaritan Long Term Care Facility. F'tieni każ anzjan ta' 78 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal virus fis-16 ta' Diċembru miet il-ħadd fl-Isptar Mater Dei. Fit-tielet każ anzjana ta' 72 sena li kienet ikkonfermata pożittiva għal COVID-19 fit-2 ta' Diċembru mietet il-ħadd fl-Isptar Mater Dei. U fir-raba' każ anzjan ta' 75 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal virus fl-14 ta' Diċembru miet il-ħadd fl-Isptar Mater Dei ukoll. Fil-waqt li bejn il-ħadd u tnejn ġie rreġistrat 88 każ ġdid sabiex bekk il-każi totali minn Marzu l-hawn telgħu għal 11,802. Fl-aħħar 24 siegħa fiequ 137 u għaldaqstant l-ammont totali ta' persuni mfejqa mill-COVID-19 f'pajjiżna jitilgħu għal 10,115. Bil-każi attivi jammontaw għal 1,493. U mit-93 każ ġdid imħabbar tul il-jum tal-ħadd, 16 każ kienu qraba ta' persuni li ttestjaw pożittiv preċedentement, 12 każ minn fuq il-post tax-xogħol, 6 każi kuntatt dirett ma' każi pożittivi oħra u 4 każi minn attivitajiet soċjali. Dan ifisser li 55 persuna ma jafux minn fejn jew mingħand min ġew infettati bil-virus tal-COVID-19. Intant, tħabbar ukoll illi mit-tlieta ser ikunu sospiżi t-titjiriet minn u lejn ir-Renju Unit għajr għal Maltin u Lawċin kif ukoll persuni oħra residenti Malta illi preżentament jinsabu fl-Ingilterra, Wales, Skozja u l-Irlanda ta' fuq. Dan ħabru l-Gvern ftit wara li l-Partit Nazzjonalista ħeġġu sabiex ikun responsabbli u jieħu l-aktar deċiżjoni għaqlija mingħajr aktar riski bil-għan illi ma tinxteħidx aktar pressjoni fuq is-saħħa pubblika. Dan kif ir-reazzjoni inizjali tal-Gvern kienet sempliċiment kwarantina mandatorja għal dawk il-passiġġieri li jiġu mir-Renju Unit. L-iżviluppi marbuta mal-vjaġġi bl-ajru qed iseħħu fid-dawl tal-varjant il-ġdid tal-COVID-19 l-instab fir-Renju Unit kif numru ta' pajjiżi Ewropej mill-ħadd issospendew it-titjiriet minn u lejn ir-Renju Unit. Fil-każ ta' Malta dan ma seħħx mal-ewwel u kien biss 2 filgħodu illi daħlet kwarantina obbligatorja għal dawk illi waslu mir-Renju Unit. Dan kollu jfisser illi il-passiġġieri inkluż turisti li waslu f'pajjiżna 2 permezz ta' 3 titjiriet minn Londra u oħra Manchester mhumiex obbligati jagħmlu kwarantina.